Il-Gżira Awċija reġgħet kienet id-destinazzjoni preferuta għal eluf ta' Maltin u turisti fil-jiem meta f'pajjiżna ġew iċċelebrati il-festi ta' Santa Marija. Dan jikkonfermaw ċifri li kiseb One News u li juru kif mill-ħamis 11 ta' Wissu sa nhar Santa Marija qasmu l-fliegu bl-4 vapuri tal-GoZo Channel aktar minn 93,000 persuna. In-numru ta' vetturi li rikbu l-vapuri tal-GoZo Channel miż-żewġ portijiet, jiġifieri dawk ta' ċirkewwa f'Malta u l-Imġar f'Għawdex, ammontaw għal aktar minn 31,200. Fl-istess waqt f'dawn l-4 tiem l-MV Gawdos, l-MV Tapinu, l-MV Malita u l-MV Nikolaus għamlu bejnietom 502 vjaġġi bejn iż-żewġ gżejjer. Kien nhar is-Sibt li għadda li qasmu l-aktar nies u vetturi bejn il-gżejjer bin-numri ammontaw għal kważi 21,000 persuna u madwar 6,700 vettura rispettivament. Min-naħa l-oħra l-Ħadd u t-Tnejn twettqu l-aktar vjaġġi b'102 vjaġġi filwaqt li l-Ħamis u l-Ġimgħa saru 100 vjaġġ. Intant in-numru ta' vjaġġi li saru vetturi li qasmu l-fliegu fl-2022 qabżu sew dawk tal-aħħar 3 snin, jiġifieri l-2021, l-2020 u l-2019. Da minkejja li l-2019 kienet l-aktar sena b'saħħitha f'dak li għandu x'jaqsam turiżmu f'pajjiżna. B'hekk qed ikompli jiġi konfermat li l-kupru b'saħħtu f'pajjiżna f'dak li għandu x'jaqsam il-qasam tat-turiżmu, partikolarment it-turiżmu domestiku, mill-effetti li ġabu magħhom ir-restrizzjonijiet tal-pandemija. Dan jawgura tajjeb ukoll għall-qasam turistiku Awċi li kull ma jmur qed ikompli jikberu jissaħħaħ. B'reazzjoni għal dan il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri innota kif l-investiment li qed iwettaq dan il-Gvern qed iħalli l-frott għall-Gżira Awċija. Ġan juru wkoll żieda minn fuq is-sena l-oħra u s-sena ta' qabel, u wkoll nemmen jiena l-fatt li anke illum il-ġurnata anke wara l-pandemija bħala Ministeru għal Għawdex u bħala Gvern qed jiġu organizzati diversi attivitajiet tul il-ġranet kollha sabiex propri dawk kollha li jżuruna jkunu jistgħu jieħdu l-aqwa esperjenza u l-aqwa vakanza fl-aħħar mill-aħħar anke tul das-sajf.